Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Ġino Tewma. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġeddidna bil-mamudija imqazza. Għamel li l-misteru tal-Eid dejjem iseħħ fina biex taħt il-ħarsien u bil-għajnuna tiegħek nagħmlu ħafna frott u nidħlu fil-għena tal-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Is-sib ta' wara tista' tgħid il-belt Antjokja kollha inġabret biex tisma' il-kelma tal-mulej. Il-lut meta raw il-folol intlew blejra u bdew imiru lil Pawlu u jidowlu. Imma Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu hekk immeħtieġ li l-kelma t'Alla titħabbar lilkom l-ewwel billi intom kedin twarbuha u jidrilkom li ma tistħokilkomx il-ħajja ta' dejjem, aħna se nduru fuq il-pagani. Għax hekk ordnanna il-mulej, jien għamiltek dawl tal-ġnus biex twassal is-salvazzjoni satru fl-art. Il-pagani meta semgħu dawn bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-mulej. U daw kollha li kienu magħżula għal ħajja ta' dejjem emnu. Hekk il-kelma tal-mulej beqgħet tixteret mal-art kollha. Imma l-lut xewxu n-nisa twajba u magħrufa u wkoll il-kbarat tal-belt u qajmu persekuzzjoni kontra Pawlu u Barnaba u keċċew mill-barra minn arthom. Huma farfru għal fuqhom it-trapp minn ma' riġlejhom u marru Ikonju. Iżda id-disċipli intlew bil-ferħ u bl-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sam responsorjali ngħidu flimkien l-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu l-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjex tal-għaġeb. Ġibitlu ir-rebħa l-lemenija tiegħu u d-dreħ imqaddes tiegħu flimkien. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, f'għajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael flimkien. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew disċipli tiegħi, jgħid il-mulej, u tarfu il-verità. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri,
Min issa l-qoddim tarfuh, anzi diġà rajtuh. Allu Filippu, mulej, urina l-missier u ikun biżżejjed għalina. Ġesu wieġeb, ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix. Min ra li jra l-missier, kif tgħidli urina l-missier? Ma temmenx li jiena fil-missier u l-missier fija. Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi, iżda l-missier li jammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni, jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija u wkoll qatt jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien u akbar minnhom qatt jagħmel għax jiena sejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha biex il-missier ikun glorifikat permezz ta' ibnu. Iva, jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi, jien nagħmilha. Il-kelma tal-mulej. Din is-silta meħuda minn San Ġwan Neżies. Ġesu il-ħin kollu rajnieh jirrepeti din l-istedina u jgħidilna li aħna naslu biex narfuh kif ilni daqshekk magħkom u għadkom ma raftunix. Kif narfuh lil Ġesu? Mhux bħal meta bniedem li tkun ilek ma rajtu imbagħad taraħ tgħidlu għar issa qed narfek. Tara fil-Ġesu ifisser tirrispondi għall-imħabtu. Tirrispondi għall-imħabtu billi jien l-ewwel qabel kollox tilqa' il-kelma tiegħu. U għax taf li l-kelma tiegħu hija vera, hija mimlija imħabba, allura jien u int dak li nisma' fil-Vanġelu nagħmel ħilti kollha nimpenja ruħi biex jien dak ngħixu. Ma tibqax kelma miktuba fuq ktieb, imma tiġi kelma miktuba bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-qalb tiegħi, fil-ħajja tiegħi. San Pawl f'waħda mill-littri tiegħu għandu dak il-versett sabiħ fejn jgħid aħna ittra miktuba mill-Ispirtu. Jeħtieġ li l-ħajja tagħna tkun verament miftuħa għal kelma ta' Alla. Alla jrid qed jistenna li jiena u int narfuh. Qed jistenna r-risposta tagħna għall-imħabba tiegħu. Jixtieq jarana ngħixu l-kelma tiegħu. U jixtieq jarana ngħixu l-kelma tiegħu għaliex hu biss meta ngħixu l-kelma tiegħu li aħna insibu il-milja tal-ħajja. Fuq l-istess tema infatti ma nafx intbaħtux, imma kien l-ewwel qari meħud mill-Atti tal-Apostli. Meta l-Apostli jċanfru anke lil Lut u jgħidulhom isma' aħna xandarnilkom il-kelma imma intom ma lqajtuwiex, mena ħammorru għand il-pagani, għand dawk li intom tqisu li huma nies mill-għar. U x'qed ġara? Li dawk li kienu meqjusin nies mill-għar, dawk li kienu meqjusin pagani, laqgħu bil-ferħ il-kelma ta' Alla. U dan qegħdin naraw anke fi żminijietna tafux. L-Ewropa li tant konna niftaħru bija, li hija l-bennina tal-Kristjaneżmu, qegħdin narawha issir dejjem aktar pagana. Qiegħda twarrab il-kelma ta' Alla. Iżżomm biss il-qoxra, it-tradizzjonijiet, imma x'in tinżel fil-fond issib qlub vojta. U min naħa l-oħra qegħdin naraw kif in-nies dawk li aħna konna nsejħulhom tal-missjoni illum qegħdin jiġu u jevanġelizzaw l-Ewropa. Għax dawn huma nies li laqgħu il-kelma bil-ferħ.
dawn huma nies li qegħdin jimpenjaw ruħhom biex jgħixu l-kelma ta' Alla. Noqogħdu attenti jeżies għax mhux billi għandna ħafna knejjes, mhux billi għandna ħafna festi, imma l-ispirtu tal-kelma tal-Alla qegħdin ngħixuha jew le. Jew ma nserħux moħħna fuq dak li jidher minn barra. Niftakru li Alla ma jarax dak li jidher minn barra, imma jara dak li hemm fil-fond ta' qalbna. Jalla bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu, il-kol kemm aħna nitgħallmu nilqgħu dejjem iżjed il-kelma ta' Alla u bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu ngħixuha. Itolbuh l-Ispirtu Santu. Ix-xogħol tal-Ispirtu Santu huwa dak li jħejji l-bniedem biex jilqa' l-kelma u jgħin lill-bniedem biex dik il-kelma jinkarna, jagħtiha il-ħajja f'ħajtu. Hekk seħħet l-inkarnazzjoni ta' Kristu. Marija tisma' l-kelma, tilqaħħa u bil-qawwa tal-Ispirtu li bent Alla jsar bniedem. Imma dak il-misteru irrid iseħħ ukoll fil-ħajja tiegħi u fil-ħajja tiegħek. U dan iseħħ kull meta jien bħal Marija wara li nkun smajt il-kelma bir-reqqa, inkun kapaċi ndur lejn il-mulej u ngħidlu għenni biex jiena nagħmel dak li qed tgħidli kelmtek. Ħajsir minni skont kelmtek. Il-kelma ħajsir minni skont kelmtek ma jfissirx li iva issa mena ħajsir il-miraklu ġo fija. Imma jiena lest li kelmtek ngħixha. Ħuti jeżies ejjew nibqgħu fidili għall-kelma ta' Kristu biex bħad-disċipli tiegħu aħna wkoll inkunu xhieda ta' imħabbtu u nwasslu kelmtu lil xulxin. Ngħidu għalhekk xerret fuqna mulej is-sliem tiegħek, xerret fuqna mulej is-sliem tiegħek. Jitolbu għar-reġġjużi biex jgħixu b'fedeltà s-sejħa tal-vokazzjoni tagħhom bħala persuni ikkonsagrati. Nitolbu għal popli partikolarment fl-art imqazza l-Ukranja biex huma wkoll jaslu għal ftehim tal-paċi u l-waqfien minn kull gwerra. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex f'dinja li qed toffri ħafna aljenazzjonijiet huma jkollhom il-qawwa idawru l-ħarsa tagħhom fuq Ġesu li jagħtihom verament il-valur tal-ħajja. Nitolbu għalina l-koll, għal-familji tagħna. Għamel li kull familja ssir il-bennina fejn tinżera il-kelma tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier urina l-glorja tiegħek li tiddi f'wiċċ Kristu ħalli nemmnu tassew fl-isem qaddis tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Semmo friġ l-altar tiegħek, għanja ta' ferħ ta' għadna ħaġa waħda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieħ li jistħoqlok hawn natuk. Birek ta' qrub li
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u wilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamil li aħna wkoll li nkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru bil-glorja tiegħek iżda b'ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u erret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien il-bnedmin kollha jimtlew filena u l-qawwiet tas-sema u s-setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda intennulek. Għaddejs. Għaddejs ta' sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontanna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi salt natek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina,
ولا تدخلنيش في التجريب إذا أهلسنا من الدني. أهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني، أتينا في الطيبة والهنينة تياك الباعي في زميننا باش نكونوا هيلسة دايم مدنوب ومهارسة من كل انكويت احنا ونستناو ونتماو إلينا والمجيا تالسالفاتور تانا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو ليات للأبوستلي تياك نهللكم سليم نعطيكم سليم تياي لا تهارش لين بيتنا إذا هارس لين الفيدي تالكنيسيا تياك أتيا سليم ولا أقدر تريد فيها انت تعيش والسلطان على ديم تديم. الباعي تالمولاي تكون ديم معكم. أعطوا الباعي للشلشين. حروف تعالى لتناخد نبيت الدنيا هن علينا. حروف تعالى لتناخد نبيت الدنيا هن علينا. حروف تعالى لتناخد نبيت الدنيا أتينا الباعي. دانو الحروف تعالى دانو لينا خيدنو بيت الدنيا هن ينداوك اليوم مستيدنا على الكلات الحروف. جسم تكريستي تكوني مبيرك مولاي على دايم ومبيرك لسم قديستيك. هاليلويا هاليلويا انت لي لقتي السما والارض الله كبير مولاي انت ضلالوني سلطان قوي تكوني مبيرك مولاي تكوني مبيرك مولاي على دايم ومبيرك لسم قديستيك. هاليلويا هاليلويا سالفاتور اللي فديتنا الكل انت اللي ادينا هيا وطعمة جديدة. قديس قوي تكوني مبيرك مولاي تكوني مبيرك مولاي على دايم ومبيرك لسم قديستيك. هاليلويا هاليلويا انت مولاي اللي تحبنا الكل حارستينا بحرسة كل هنينا كلك تيبا تكوني مبيرك مولاي تكوني مبيرك مولاي على دايم ومبيرك لسم قديستيك.
nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba. Bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ejdu tleta familjiet